Komplit il-kumpilazzjoni tal-evidenza kontra Jeremy Camilleri, Malti Franċis ta' 33 sena li qed jiġi akkużat bil-qtil ta' Turka ta' 30 sena Pellin Kaja, u il tajjara fil-gżira waqt li kien taħt l-effett ta' droga. l qorti preseduta mill magistrat Rachel Montebello, Semet kif wara l-arrest ta' Kamilleri, meta l pulizija marret biex taċċessa residenza tal-akkużat, ix kienet waħda tal-biza. il toilet beda jfur kienem ġriden fil-residenza u l-ħmieċ fl u ma deskrivew il-post pala wieħed li ma jiridux jiexu fih. Intqal kif din ir residenza timfet ma dik ta' om -um l-akkużat, permetz ta' ġardina fuq wara ta' dar, iżal aċċess kienem blukkat. Waqt ix-xhieda tiegħu is-surġent tal-Pulizija Christian Xwieb spjega li kien appuntat biex jara li ma kienet li qsar rotta mir tal-akkużat sa fejn seħħ il Waqt l-investigazzjoni ħareġ ukoll li l-akkużat kien għala ċitazzjoni minn speed camera fil-bypass ta' Birkirkara, li kien qed issuq km fis-sija. Rotta minn ħallija għal gżira ħadet 7 minuti kemm fuq il-kameras tas-sigurtà inqabad kif il-vettura li kienet qed tinstaq lejn Laqtet l-vitma. Fuq il-filmat l-akkużat deru kol ħirax mil-karotza, fil waqt li t madwar ħames darbiet biex jiġbor il-ġebel, buħut minnom għadda lil dawk li kienu fil-madwar, u għanke l-vitma li kienet flart. Fuq il-kamera sun għabatu kol jattakka l-dawk li kienu fil-żona, fostom pastizzar li kien fil-ħanut tija u ħareċ jara ġara, bil-konsegwenza l-spicċa attakkat minn kamilleri stess. Fil-orti l-avukat tal-akkużat Alfred Abela talab il-orti għall assessjar psikjatriku ġdid fuq l-akkużat tal-familja tal-vitma fl-imkien ma l avukati ġenerali ma jaqblux. Il-magistrat qablet li tappunta assessjar psikjatriku mill-orti biex jiġi evalwat l-istat mentali tal-akkużat. L-orti dekjarat li kienem bizzejet evidenza prima faċe biex akkużat jaddi ġuri.